Jidher li s-sewwieq tat-taksi li tkellem ma' Edward Cicluna dwar il-korruzzjoni f'pajjiżna kellu raġun. Issa l-livell enormi ta' korruzzjoni laħaq punt bla preċedent. Skont l-aħħar rapport ta' Transparency International, Malta niżlet għal 51 post f'dik li perċezzjoni ta' korruzzjoni f'pajjiżna. Dan ir-rapport juri kif pajjiżna li fl-2004 ġie klassifikat fil-25 post, issa niżel 29 pożizzjoni. Ir-riżultat f'dan l-indiċi poġġi lill-Gvern Malti taħt il-medja tal-pajjiżi Ewropej u huwa l-agħar riżultat fil-15-il sena li ilu jsir dan l-indiċi. Ir-rapport jgħid li l-falliment kontinwu ta' pajjiżi milli jikkontrollaw il-korruzzjoni b'mod sinifikanti qed iwassal għal kriżi dinjija fid-demokrazija. Fl-aħħar snin pajjiżna kien mifni b'każi ta' allegazzjonijiet kbar ta' korruzzjoni massiċċa f'kull qasam. Mill-proġett tal-Power Station tal-gas li kien suġġett ta' kritika qawwija saħansitra mill-Awditur Ġenerali għal kuntratt tal-beħ ta' 3 sptarijiet tal-poplu għal Panama Papers u 17 Black. Wieħed ma jistax jinsa lanqas ir-rapporti bes tal-Kummissjoni Venezja li elenka numru ta' noqqasijiet f'diversi aspetti min-naħa tal-Gvern ta' Muscat. Ir-rapport kellem ukoll dwar il-poteri mifruxa li għandu l-Avukat Ġenerali u li jista' joħloq konflitt, kif ukoll irrakkomanda li l-Kummissarju tal-Pulizija jkun magħżul wara sejħa pubblika. Pajjiżi li kwalifikaw aħjar minn Malta f'dan l-indiċi tal-korruzzjoni jinkludu il-Botswana, ir-Rwanda, il-Litwanja u l-Estonja. Net News tkellem mal-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija dwar dan ir-rapport u fisser l-implikazzjonijiet tiegħu. Il-korruzzjoni għandha prezz, dak huwa prezz tqil, prezz għoli, prezz mhux biss fuq ir-reputazzjoni ta' pajjiżna illi ma jirnexxilniex nattiraw investiment, imma anka fil-ħajja tan-nies ta' kuljum qed iwassal biex dawn qed iħossuh minn ġurnata l-oħra. Din hija xi ħaġa li rridu nirrindirizzaw, xi ħaġa li rridu nagħtuha priorità, xi ħaġa li rridu nibqgħu niġġildula kull ħin u kull mument. Kristina Majra, Net News.